Nsellmilkom jien Patri Marcello Ghirlando nistedinkom għat-13 ir-riflessjoni ta' din it-tieni serje kwarta mal-kelma. Ekku, f'dawn l-aħħar 4 riflessjonijiet aħna nterqu il-Vanġelu skont San Mark sejrin inħarsu lejn 4 paraboli illi jgħallem Ġesu dejjem fil-kuntest tal-Vanġelu skont San Mark. Ekku fl-aħħar riflessjoni immeditajna ftit fuq it-tieni miraklu ta' tkattir tal-ħobs. Ġesu minkejja li kien preżenti f'art meqjusa bħala pagana iż-żona tad-Dekapoli ta' dawk l-10 tibliet fuq in-naħa l-oħra tal-għadira tal-Galilija, ekku Ġesu jkattar il-ħobs u ftit ħut u jitma' 4,000 ruħ. Sinjal miraklu li fakkarna illi Ġesu jixtieq jagħti sens il-ħajja lill-bnedmin kollha. Mhux lilna biss li diġà nemmnu fih, imma l-daw kollha meqjusa bħala barranin, pagani. Imma ejjew issa nibdew interqu ftit fil-paraboli illi nsibu fil-Vanġelu skont San Mark. U nixtieq illi l-ewwel parabola illi nimmeditaw fil-qosor fuqha hija l-parabola taż-żerriegħ illi nsibuha fil-Vanġelu skont San Mark fir-4 kapitlu mill-vers 1 sa 9 u mbagħad Ġesu stess jagħti tifsira spjegazzjoni ta' din il-parabola l-istess kapitlu mill-vers 13 sa 20. Imma qabel ma naqraw il-Vanġelu bħalma nagħmlu dejjem ejjew inlissnu flimkien mal-Qaddis Papa Giovanni Paolo II dik it-talba sabiħa immens lill-Ispirtu Santu illi nsibu f'eluq l-enċiklika illi l-istess Papa kien tagħna rigward l-Ispirtu Santu il-mulej li jagħti l-ħajja. Spirtu Qaddis, inti il-ħarries tat-tama fil-qalb ta' kull bniedem. Inti ssaffi dak kollu li jkisser il-bniedem. Inti timla l-univers. Il-Knisja tħares lejk li inti mħabba għax toħloq fuq l-art iċ-ċiviltà tal-imħabba. Int, Spirtu tas-Sliem, imla l-univers bl-imħabba u l-paċi. Ejja Spirtu Qaddis. Ejjew niftħu allura bħalma nagħmlu s-soltu il-kelma tagħna qegħdin fir-4 kapitlu propju fil-bidu tal-Vanġelu skont San Mark. Ġesu jitkellem bil-paraboli, juża tant ġrajiet komuni, tant eżempji li s-semmija tiegħu setgħu jifhmu biex iwassal il-veritajiet dwar is-saltna tagħna. Ma ejjew nisimgħu lil Marku jippreżentana lil Ġesu jirrakkonta din l-ewwel parabola fil-Vanġelu tiegħu. Ġesu reġa' beda jgħallem ħdejn il-baħar u nġabret madwaru kotra kbira hekk li kellu jitla bil-qiegħda f'dajsa fuq il-baħar u n-nies kollha l-art matul ix-xatt. U qagħd jgħallimhom ħafna ħwejjeġ bil-paraboli u fit-tagħlim tiegħu qalilhom isimgħu. Darba kien hemm bidwi u ħareġ jiżra. Ġara li huwa jiżra xi żerriegħat waqgħu fil-mogħdija. Ġew l-għasafar u naqruhom kollha. Oħrajn waqgħu f'art kollha bl-art fejn ma kienx hemm wisq ħamrija u malajr nibtu għax il-ħamrija ma kinitx fonda. Meta mbagħad telet ix-xemx inħarqu u nixfu billi ma kellhomx eruq. Oħrajn waqgħu u x-xew kiber u ħanaqhom u frott m'għamlux. Oħrajn waqgħu f'art tajba u għamlu l-frott u l-frott kiber u tkattar u min għamel 30 min 60 u min 100. U qal min għandu widnejn biex jisma' ħajjisma'. Ftit aktar l-isfel Ġesu stess jispjega din il-parabola lill-apostli isimgħu.
Din il-parabola m'intomx tifhmu għalilhom mela kif se tifhmu l-paraboli l-oħra kollha. Dak li l-bidwi jiżra hija l-kelma. Dawk ta' matul il-mogħdija fejn inżeret il-kelma huma dawk li malli jisimgħuha jersaq ix-xitan u jaħtfilhom il-kelma li nżeret f'qalbhom. Dawk li jinżergħu f'art kollha blat huma dawk illi meta jisimgħu il-kelma minnu fih jilqgħuha bil-frar, imma eruq ma jkollhomx u għalhekk ftit idumu meta jiġi fuqhom l-għawġ jew isibu minha ħabbathom minħabba l-kelma malajr jitfixklu. L-oħrajn li jinżergħu qalb ix-xewq huma dawk li jisimgħu il-kelma iżda l-inkwiet żejjed għal ħwejjeġ tad-dinja, ir-rabta mal-ġid tal-art u l-ġibda l-ħwejjeġ l-oħra jidħlu fihom u joħonqulhom il-kelma li għalhekk ma tagħmilx frott. Dawk imbagħad li jinżergħu f'art tajba huma dawk li jisimgħu il-kelma, jilqgħuha u jagħmlu l-frott minn 30, minn 60 u minn 100. Din hija l-parabola taż-żerriegħ. Sempliċi imma tagħti tagħlima sabiħa immens. Turina x'atteġġament għandu jkollna biex aħna nilqgħu il-kelma tagħha u nħalluha tagħmel il-frott fil-ħajja tagħna. Ġesu għandu quddiem għajnejh il-ħajja tal-bidwi tal-Palestina b'mod partikolari għandu f'moħħu nimmaġina jien l-għeliq iżgħar li hemm fil-Ludija, għeliq li jixbħu ħafna lill-għeliq tagħna li huma żgħar. Ġibu quddiem għajnejkom li fi żmien Ġesu, interessanti din. Il-bidwi kien jitfa' iż-żerriegħa qabel ma jaħrat l-għalqa. Interessanti, għaliex imbagħad meta kien jaħratha bl-għajnuna tal-bejjem, ovvjament il-moħħriet bil-petrol ma kienx hemm dak iż-żmien, allura li taħrat għalqa ma kienet xi ħaġa daqshekk faċli. Ekku, biex imbagħad tinħarat l-għalqa u ż-żerriegħa tinżel fil-fond tal-ħamrija. Il-bidwi kien jixħet iż-żerriegħa u din taqa' fejn taqa'. Xi kultant kienet taqa' fil-mogħdija, xi kultant taqa' fejn il-ħamrija kien ikun fiha il-blat, xi kultant taqa' fejn jikber ħafna xewk, u għall-grazzja tal-Alla nimmaġinaw il-maġġoranza taż-żerriegħa kienet taqa' f'art tajba illi tagħmel il-frott. Interessanti kif Ġesu jinqeda b'din il-parabola, nerġa' nirrepeti lili nnifsi, biex juri diversi atteġġamenti ta' kif bniedem jista' jilqa' il-kelma tiegħu. Ġibu quddiem għajnejkom li l-bidu tal-Vanġelu jitfagħna f'kuntest ta' tagħlim ħafna nies li kien qed imorru wara Ġesu biex jisimgħu il-kelma. Ma Ġesu kien jaf illi ta' bnedmin dgħajfa li għandna il-kelma tista' saħrek, imma l-kelma titħalliha tinżel, tnibbet, tikber, tagħmel il-frott biex tbiddillek ħajtek. Ftakru kif San Mark introduċa dil-parabola. Beda jgħallem lejn il-baħar u nġabret madwaru kotra kbira, hekk li kellu jitla bil-qiegħda f'dajsa fuq il-baħar u n-nies kollha l-art matul ix-xatti. Ejjew nimmaġinawha din ix-xena. Ġesu li jitla fuq dajsa u mid-dajsa minn fuq il-baħar iħares lejn dik il-folla kbira ta' nies għaċċana għall-kelma tiegħu. Erba' huma l-atteġġamenti. Hemm iż-żerriegħa li taqa' fuq il-blat, ovvjament l-asfur jinżel u jiekol biha, inaqqara u jitlaq biha. Huma dawk li jisimgħu il-kelma jgħid Ġesu, imma ma jifhmuhiex. Hija kelma li tgħaddi żbrix, aħna bil-Malti ngħidu minn widna tidħol u mill-oħra toħroġ. Huwa daqs li kieku jiġi x-xitan biex jisraq dik il-kelma li tista' tbiddillek ħajtek minn qalbek. Meta xi ħadd isaqsini li hija l-ikbar opra errieda tax-xitan,
propju dan jiġi f'moħħi, ma jġinix f'moħħi l-affarijiet sensazzjonali tal-eżorċiżmi speċjalment dawk li naraw fil-films, ma tiġini f'moħħi l-atteġġament tagħna spiss ibda minni illi nisimgħu l-kelma imma tgħaddi daqs li kieku ilma fuq il-papri ma tagħmilx effett huwa x-xitan illi l-interess tiegħu huwa li jisraq il-kelma mill-qalbna biex ma tbiddilniex u ma tagħmilx frott. Hemm dawk illi iż-żerrija jgħid Ġesu illi taqa' fuq il-blat huma dawk li jisimgħu l-kelma minnu fih jilqgħuha bil-faf, issaħħarhom il-kelma, imma eruq ma jkunx hemm, ftit idumu. U meta ma nħallux il-kelma tinżel fil-qalb tagħna. U forsi meta nifhmuha, imma ma nħalluhiex tmiss il-qalb tagħna. Imbagħad jiġi mument ta' sara, mument ta' tbatija, u ngħidu bil-kelma x'nambuha. Xorta ma ħasibx fija l-bambi, ġek ngħidu ġi kultant. Hija kelma li ma tagħmilx eruq, jiġi mument ta' persekuzzjoni, mument ta' prova, mument fejn aħna forsi niġu mitluba nistqarru l-fidi tagħna imma nistħu il għaliex nafu li turi l-fidi tiegħek illum tfisser li nkunu sinjal kbir ta' kontradizzjoni u għalhekk il-kelma ma tagħmilx eruq. Malajr jitfixklu jgħid Ġesu. Iż-żerrija li taqa' qalb ix-xewk huma dawk li jisimgħu l-kelma forsi kull nhar ta' ħadd bħalna u forsi anke kuljum. Imma mbagħad naljenaw ruħna b'affarijiet forsi għalina importanti, imma xi kultant itelfuna mill-ħsieb veru, mis-sens veru tal-ħajja. Iżda l-inkwiet żejjed minn Ġesu. Għal-ħwejjeġ tad-dinja, l-kilba, il-materjaliżmu, il-konsumiżmu li jkollna kollox u l-ajar, anki jekk forsi minn dawn m'għandniex imma xorta nixxentu. Ir-rabta mal-ġid tal-art u l-ġibda l-ħwejjeġ oħra, Ġesu jgħid jidħlu fihom u joħolqulhom il-kelma li għalhekk frott ma tagħmilx. Forsi ħafna minna nisimgħu il-kelma imma mbagħad aljenati li nsew il-kelma li smajna li għalhekk ma tistax tniżżel l-eruq tikber u tagħmel il-frott. Hemm iż-żerrija li taqa' f'ar tajba. Ġesu jispjegaw u nittamaw li aħna qegħdin fiha. Dawk li jisimgħu il-kelma jilqawha u jagħmlu l-frott. Mbagħad interessanti, minn 30, minn 60 u minn 100. Xi darba qal li mela Alla jagħmel preferenzi, tisma' l-kelma u min jagħmel frott ta' 30 u minn 60 u minn 100, Alla ma jagħmilx preferenzi, anzi l-istruttura hija ċara. Alla ma jħares lejn il-ġogħ, Alla jħobb il kulħadd tagħna x'aħna, nagħmlu x'nagħmlu, u x'inhu l-passat tagħna u x'inhu l-preżenti u l-futur tagħna. Però jiddependi minna nilqgħux u nħaddmux il-kelma f'ħajjitna. Daqskemm nitfa' żelu bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu biex nisma' u nifhem il-kelma u nħallija ddawwa lid-deċiżjonijiet tiegħi u nħallija ftit ftit tikkonvertini. Daqskemm hemm żelu fija, daqshekk ieħor il-frott. Min jikkultiva ħafna entużjażmu għall-kelma jagħmel ħafna frott, min ftit inqas il-frott ovvjament ikun inqas minn 30, minn 60 u minn 100. Kemm nifirħu aħna kull darba li nisimgħu il-kelma ta' Ġesu. Xi kultant il-kelma ta' Ġesu ssaħħarna. Ejjew nitolbu l-grazzja għalina u għall-ħutra li jkollna din il-leblieba tajba, din ix-xewqa, din ix-xenqa illi mhux biss nisimgħu il-kelma ma li nifhmuha. U bil-grazzja tal-Ispiritu Santu mhux biss nifhmu l-kelma, x'il-kelma mhux qiegħda hemmhekk biex insiru professuri tal-Iskrittura, imma l-kelma qiegħda hemm biex tiffurmana, tibdilna, toħloq fina l-indiem, tikkonvertina, tibnina mill-ġdid u tqiegħdna fil-rieda
ta' Alla Alla. Jalla bil-grazzja tiegħu il-bixkilla tal-frott, frott il-kelma, tkun abbundanti. Inselluk.